Anki qabelkom ħallinnikom. Sinjuri naqakom għal shooter u nispera li intkom tinsabu tajbirek ikolkom xi tajba ibatu inna hawnhekk. Duħan abjad jew duħan ismed dik hija l-istennija ta' bħalissa. Veru, kif isir tgħid duħan abjad jew duħan ismed? Milli jidher hemm xi kimika xi canister illi jitfawha fiċ-ċumnija meta jaħerqu l-karti li jkunu votaw bihom. Issa, jekk ikun abjad sinjali li simna l-papa, jekk ikun iswed ikun għadu qed ifittex. Jkun abjad taf x'ikun? Abemus Papam. Jew le. Nissom jagħmlu waħda l-Parlament Malti, almenu meta jaqblu jitla' abjad. Abjad, mela huma Malta qatt jaqblu. Vera. Kieku iswed biss, u mhux hekk biss. Jekk jaqblu u jitfgħu l-abjad, jiġi xi Arnold Kassola jiffilmja is-Citizens Watch u jgħidilna illi dak id-duħan abjad qiegħed iniġġes l-ambjent. Jiġifieri ma nagħmlux xorta. Ma nagħmlu xejn. Però naħseb taħdejja dik li għandu mela ma jistax isib il-Papa. ċettajt. U għax id-duħħan iswed li joħroġu mill-van transit tiegħu qed ngħidlek jiena il-Papa ma jistax isib. Ir-rapporta. Isma' mela, ħana qelbu. Ħakunu qegħdin nitħattu fuq raħal twelidek. Ej. Hemm playing field li la ġejja u ma ġejtx u ġibduna l-attenzjoni dwarha. Ħammu. Sissa non habemus playing field. Ħammu. U aħna meta tibbatunna xi ħaġa nagħtu każ. Irċivejna ritratti ta' propjament dan il-playground illi għawarajja jidher li ilu f'din is-sitwazzjoni għal daw l-aħħar sentej. Jiena staqsejt lis-sindku wkoll u qalli illi x-xogħlijiet għandhom jibdew ma jdumux. Ħanitkellmu mas-sindku u naraw meta hija l-ġurnata meta mistenni li dan il-ġnien ikun lest. Sur Sindku, warajna għandna dan il-playground. X'se jsir fuq? Terf ħan nkun qegħdin naħuh, ħankun qegħdin nagħmlu rabjer, ħankun qegħdin naraw l-embellishment tad-dawra jitranġa kollu, il-fencing, il-netting, l-equipment tal-bandli u propju b'mod partikolari neħħejna wkoll il-dwal antiki li kienu perikolużi. Mela, ovvjament hemm ħafna xogħlijiet xi jkunu rridu jsiru u ovvjament irridu naraw li għandek proċess ta' procurement, kontratturi li jkunu qegħdin jaqdu fl-istess żmien għax inti fem biex tibda xogħlijiet titlaqqa kollox daqqa. Kemm għandhom jistennew bejgħu dwar in-nies biex jitlestaħ? Ovvjament aħna qegħdin naraw li jekk il-bambinerej ta' żminijiet tas-sajf dan il-band li jerġa' jkun jaħdem lura għall-pubbliku. Proset. Jena nawguralek tajjeb u nserħu ras in-nies li joqogħdu fl-inħawi li l-proġett se jsir. Nistennew naraw. Sa fuq ħanoqogħdu Issa. nċekkjaw. Jekk intkom ukoll għandkom xi każ li tixtiequ nitfgħu ftit pressjoni u mmorru ninvestigaw waqbdu u batulna hawnhekk. Tajjeb. Bħalma ħaninvestigaw issa. Ma nafx jekk hux legali jew illegali illi inti tipparkja quddiem garaxx. U mistoqsija oħra. Tista' tipparkja quddiem il-garaxx tiegħek stess? Sarħet uqgħod titfgħu il-mistoqsijiet firħa meta nalilu. Il-furban. Number 1. Huwa legali li tipparkja quddiem garax anke jekk huwa tiegħek stess? Jekk ikun tiegħek iva mbagħad huma. Iva, hekk taħseb. Tax tipparkja. Anke jekk hu tiegħek. Ma kalku tiegħek quddiem garax. Dakkola. Jew ġewwa jew xejn. What you mean? Can you park in front of the garage? No, not really, no. So it's not legal to park? It's not legal to park, no. Sa naraw xejdin l-avukat, ġurnat tajba. Le, miħux legali tipparkja qoddim garax ta' ħaddieħor. Importanti li dak il-garax kollu t-tabella li hu garax in use. Jekk ma jkollux it-tabella ma jistax jiġi kkunsidrat bħala garax. Jekk mill-banda l-oħra l-garax huwa tiegħek u inti tipparkja qoddim il-garax fl-entratura tiegħek privata, hekk tista'. Basta ma tostokolax il-bankina. U dak kien shooter għallum, sinjuri. Dal-garax tiegħek taħseb issa inti jkollok garax. Għalfejn tipparkja quddiem il-garax meta tista' tfal karozza ġol garax. Għax hawn nies li tant ikollhom imbarazz fil-garaġġ li laqas ikollhom fejn tidħol il-karozza.